Ġie ffirmat ftehim sabiex il-binja magħrufa bħala l-Mużew l-Antik f'Ħalsafi tinbidel f'ċentru għal persuni bid-dimensja ta' matul il-ġurnata u bil-lejl. Dan b'investiment ta' 300,000 euro biex bekk binja abbandonata mill-ġdid se tingħata l-ħajja. Permezz ta' dan il-ftehim bejn is-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u l-Arċidjoċeżi ta' Malta, fi żmien sena u nofs pajjiżna ser ikollu l-ewwel ċentru li joffri servizz ta' wens għal matul il-ġurnata u bil-lejl. Il-kap eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità, Dr. Renzo De Gabriele, spjega kif bħala parti mill-proġett ta' riġenerazzjoni ta' din il-binja ser tingħata attenzjoni partikolari għad-diżinn intern u l-karattru taċ-ċentru sabiex dawk li jużaw is-servizz iħossuhom siguri u milquha. Ġifieri dan il-binja hija tkun totalment dementia friendly, apparat li ħajjejnhom biex ikunu attivi, apparat li ħajjejnhom biex jistimulawhom, aħna mhux biex inżommuhom bil-qiegħda ma jagħmlu xejn, imma biex inżommuhom attivi. Il-professjonisti li se jkunu qed jaħdmu f'dan iċ-ċentru se jkollhom taħriġ intensiv fil-kura ta' nies bid-dimensja sabiex iċ-ċentru jipprovdi kura professjonali għal dawk li jagħmlu użu mis-servizz. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis fakkar kif l-2015 il-Gvern Malti nieda l-Istrateġija Nazzjonali tad-Dimensja li tressaq diversi miżuri li għandhom bżonn jiġu implementati sabiex titjib il-kwalità tal-ħajja ta' individwi bid-dimensja u anke għal qrabathom. Saħaq li żieda fin-numru ta' ċentri għal nies bid-dimensja kienet rakkomandazzjoni ewlenija f'din l-istrateġija. Illum għandna madwar 7,000 imma sa ftit żmien ieħor sa 2050 din ħadd irdoppja. Allura aħna rridu nilqgħu minn issa għal dawn l-isfidi li għandna u dan huwa proġett li ħanaħdmuh flimkien bejn il-Gvern u wkoll il-Kunsill Lokali u il-Knisja biex verament inkoll niffaċċjaw l-isfidi li għandna fuq id-dimensja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.